Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Emanuel Vella. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, atina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lill-Lut. Ħuti, x'se ngħid iżjed? Ma nsibx żmien biżżejjed biex insemmi fuq Gidon, Barak, Sansun, Ġefti, David, Samuel u l-profeti. Bil-qawwa tal-fidi huma rażnu sal-tniet, għamlu l-ġustizzja, kisbu l-wegħdiet, saddew ħalq liljuni, tfew il-qawwa ta' Alla tan-nar, ħelsu minn xifer is-sejf, fiequ mill-mart, tqawwew fit-taqbit, ħarbtu l-eżerċiti tal-barranin. Nisa ħadu lura il-mejtin tagħhom, ix-xuxtati mill-mewt. Oħrajn ħaqruhom għall-mewt għax irrifjutaw il-ħelsien biex jiksbu l-qawmien aħjar. Oħrajn sofrew żeblieħ u swat u saħansitra ktajjen u ħabs. Kienu mħaġġra, imħanxra minn f'nofshom, maqtula bis-sejf, ħarġu jiġġerrew il-libsin biġlud tan-naġ u tal-mos, neqsin minn kollox, imħabtin u maħruqin. Id-dinja ma kienx jixirqilha jkollha nies bħal dawn. Huma qagħdu jiġġerrew fid-deżert u fuq l-għoljiet fl-għerien u fl-irkejjen tal-art. U dawn kollha għad li qalgħu xhieda tajba bis-saħħa tal-fidi tagħhom. Ma kisbux dak li kien imwieqed billi Alla rafa xi ħaġa aħjar għalina, bil-ħsieb li huma ma jaslux għal perfezzjoni mingħajrha. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Insaħħu u qawwu qalbkom. Intom ukoll il-koll li tittamaw fil-mulej, ngħidu flimkien. Issaħħu u qawwu qalbkom. Intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li inti rfajt għal min jibża minnek, li int ħejjejt għal min jafda fik, quddiem il-bnedmin kollha, ngħidu. Issaħħu u qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra t-tnassis tal-bnedmin, fl-għaliex tiegħek taħbihom kontra t-tnassis tal-ilsna, ngħidu. Issaħħu u qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Imbierek il-mulej li minn belt qawwija għamel miegħi eġubijiet ta' tieba, ngħidu. Issaħħu u qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Jien qed fil-fixla li kelli, ninsab maqtuħ minn taħt għajnejk. Imma int smajt leħen it-tħannin tiegħi, meta sejjaħt l-għajnuna tiegħek, ngħidu. Issaħħu u qawwu qalbkom, intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Ħobbu l-mulej, ħbib tiegħu kollha, li twajbin iħarishom il-mulej.
imma jpattija sewwa lil min jimxi bil-kburija. Ngħidu, issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Il-qum bif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Profeta kbir għam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu u d-dixxipli tiegħu waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż tal-Ġerażin. Kif niżel mid-dgħajsa resaq fuqu wieħed li ħareġ mill-loqbra li kien maħkum bi spirtu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas b'katina, għax bosta drabi laħqu rabtuh bix-xkiel u bil-ktajjen u hu kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ix-xkiel u ħadd ma kellu l-ħila iżommu. Lejl u nar kien il-ħin kollu joqgħod qalb l-oqbra jew fuq il-muntanji jixer u jqatta' ġismu biżrar. Kif lemaħ lil Ġesu mill-bogħod ġera lejh, inxteħed fl-art qudiemu u għajjad bleħen qawwi joqallu: Aħna x'għandna x'naqsmu, Ġesu bin loli, aħlif li fuq Alla li ma taħqarniex. Għax kien qallu: Oħroġ ja spirtu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsih: X'jismek? Wieġbu: Leġjun jisimni għax aħna ħafna. U beda jitolbu bil-ħerqa biex ma jkeċċihomx il-barra mill-pajjiż. Mela kien hemm merħla kbira ta' qżieqes tira mal-ġenb tal-għolja u l-ispirti talbuh ħafna u qalulu: Ibatna lejn il-qżieqes ħanidħlu fihom u ħallihom imorru. L-ispirti ħżina ħarġu u daħlu fil-qżieqes u l-merħla li kienet ta' madwar 2000 ras inxteħt talġu l-baħar mill-loli tax-xaqliba u għerqet fil-baħar. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jixardu l-aħbar mal-belt tal-Iżrael u l-irċietet u n-nies ġiet tara x'ġara. Ġew ħdejn Ġesu u lil dak li qabel kien maħkum mix-xitan u li kellu leġjun ġo fih, kif rawh bil-qiegħda liebes u moħħu f'siktu baqgħu mibluwejn bil-biża'. In-nies li raw il-ġrajja qalulhom x'kien għadda minn għala l-mxajtan u l-qżieqes, imbagħad bdew jitolbuh ħafna lil Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom. Kif kien tiela fuq id-dgħajsa, dak li qabel kien maħkum mix-xitan bida jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżda hu ma ħallihx u qallu: Mur, inġabar id-dar ta' mitniesek u wejdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej kif ħen għalik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum nistgħu ngħidu jkompli ma' dak li ġie mħabbar anke lilna l-bieraħ. Nistgħu niġbruh f'kelma waħda. Il-kelma ta' Ġesu hija l-kelma li għandha l-qawwa teħlisna mill-ħażin. Ħafna drabi naħsbu li il-ħażin nirbħu kemm nistinka jien. Ma jfissirx li quddiem il-ħażin ma rridux nagħmlu l-almutana biex nirbħuh. Imma l-ħażin jintrebaħ meta jien inħalli taħdem fija, nilqa' fija il-kelma ta' Ġesu. U b'dik il-kelma ta' Ġesu li hemm fija, allura dik il-kelma li twassalni biex jien nirbaħ id-diffikultajiet, il-ħażen li aħna imdawrin fih.
Tini ħsib li nixtieq naqsam magħkom li għandu jagħmlilna l-kuraġġ. Huwa propju l-invit ta' kif jalaq dan il-Vanġelu. Dan il-bniedem li ġie mfejjaq minn Ġesu jitlob lil Ġesu biex hu imur u jkun magħdud bħala wieħed mid-dixxipli tiegħu, rid imur miegħu, rid jingħaqad miegħu. U Ġesu jgħidu le. Għax l-esperjenza li jagħmel ta' Kristu kienet qawwija biżżejjed biex hu jsir dixxiplu tiegħu. Infatti Ġesu x'jgħidlu? Jgħidlu mur lura għand niesek u għejdilhom kif ħenna għalik Alla. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Kieku aħna ma nistħux nitkellmu ma' xulxin ta' kif ħenna għalija Alla, ta' kif Alla juri mħabtu, ta' kif Alla jaħfer in-nuqqasijiet tiegħi, ta' kif Alla fil-momenti tat-talb jagħtini l-konsolazzjoni, il-faraġ, l-għajnuna. Jew nitolbu għalek din il-grazzja li aħna wkoll inkunu nies dixxipli tiegħu. Li tkun dixxiplu jfisser li tisma' dak li jgħidlek imbagħad issir apostlu billi tmur twasslu. Mur u għejd lil niesek kif ħenna għalik il-mulej. Fl-modi Alla kellimna permezz tal-profeti. Iżda dal-aħħar huwa kellimna permezz ta' Ibnu li ġie fostna biex bil-kelma tiegħu jaħlisna minn kull tiġrib. Inresqu għalhekk fiduċja it-talbiet tagħna. Nitolbu sabiex l-insara ikomplu jibnu il-ħajja tagħhom ta' kuljum fuq il-kelma ta' Kristu. Nitolbu sabiex dawk li qegħdin jgħixu fid-dlam, fil-biża, isibu fil-kelma ta' Ġesu, fil-preżenza tiegħu id-dawl u l-qawwa fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbuk mulej biex tixħed fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll nkunu nistgħu nuru u nitkellmu fuq il-ħniena tiegħek magħna. Nitolbuk sabiex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li ħejjejt pjan ta' salvazzjoni għal kull bniedem, tħalli qatt li l-ħażen joħnoq it-tajjeb li hemm fina, imma għenna int bil-grazzja tiegħek bi Kristu Siedna. Dear
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fuq l-artal tiegħek mulej, aħna l-qaddejja tiegħek edna l-offerti tagħna fil-ħnina tiegħek il-qaħħom u tagħmilhom sagrament għal fidwa tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek, fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej, inti għawejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Amen nitolbuk li b'din il-għajnuna tas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.